Eluf ta' Maltin għawċinu turisti għazlu li jgawdu l-festa ta' San Girgor, kif ħarġet xemx tiżred f'ġurnata sinonima ma' sajf Malti. Il-festa ta' San Girgor hija magħrufa sew ma' żejtun u ma' marsaxlok fejn tilħaq il-qofol tagħha. Għal-ħabta ta' 9:30 ta' filgħodu telaq pellegrinaġġ immexxi mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna mill-Kappella ta' San Clement fiż-Żejtun. Imbagħad il-pellegrinaġġ mexa sal-Knisja ta' Santa Katarina l-Qadima li hija magħrufa bħala ta' San Girgor. Il-pellegrinaġġ kien akkumpanjat minn bosta fratelli kif ukoll diversi bandisti li daqqew numru ta' innijiet fosthom it-tedew. Imbagħad l-Arċisqof ta' Malta daħal fil-Knisja ta' Santa Katarina fejn għamel ħin ta' talb flimkien mal-Kapitlu Metropolitan li mexa miegħu il-pellegrinaġġ u ma' dawk preżenti. Biswit il-Knisja ta' San Girgor intramaw diversi bankarelli mid-Direttorat tal-Kultura li jisebew numru sabiħ ta' tradizzjonijiet Maltin. Fost dawn kien hemm persuni li bdew jaħdmu l-bizzilla l-ganutel u xogħol bit-tafal. Dawn ingħaqdu ma' bankarelli oħra li fost l-oħrajn esebew il-falkonerija u bankarella partikolari saħansitra tat-toma ta' mużika folkloristika mill-Kroazja mill-Lado Group. Wara li ntemmet l-attività fiż-Żejtun, l-attenzjoni daret fuq Marsaxlok fejn eluf ta' Maltin niżlu biħġarhom iduru fost il-monti tradizzjonali. Apparti minn hekk saret ukoll it-tombla li attirat ukoll diversi nies. Ma naqasx ukoll li dawk preżenti jieklu l-ikla ta' nofsinhar f'dan ir-raħal pittoresk b'diversi ristoranti matul xatti sajjeda il-koll mimlijin nies. Minkejja li ħarġet ġurnata b'temp sabiħ, ir-rieħ ma ppermettiex li sseħħ it-tradizzjoni tal-ewwel awma f'San Girgor. Iżda dan ma waqqafx attivitajiet oħra li fost l-oħrajn kienu mżewqa blana Malti li ġabar għexieren ta' persuni isegwu b'reqqa. Qabel bdew doqqu jannu, tkellimna ma' Annew kitarrist li fakruna kif lana spirtu pront huwa arti u bekk sakemm jibdew l-ewwel noti ma jkunux jafu x'se jgħannu. Ma nafux tu aħna kollox dukol ħejja issa ma nafux ġini kun ġej. Dik esperjenza dom minn Alla. Maqlu jan biex indoqqu tal-għana, waħda tagħmel xi fat żgħir, mbagħad jannu.